Ta' spiss inħarsu lejn il-vjolenza domestika bħala xi ħaġa li taffettwa direttament lill-adulti, filwaqt li huwa minnu bosta tfal ibatu ferm f'dawn is-sitwazzjonijiet. F'intervista ma' One News, iċ-chairperson tal-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika Joe Gerada spjega kif filwaqt li tfal għandhom bżonn ħafna sigurtà u ħafna mħabba f'sitwazzjoni ta' vjolenza domestika isibu l-oppost. Sitwazzjoni li taffettwa it-trobbija u l-iżvilupp. Flok it-tfal sa jinvestu l-enerġija tagħhom jkunu tfal, jilagħbu jkunu tranquilli, jieħdu gost mal-ġenituri tagħhom, jiskopru, jitalmu, sa jinvestu l-enerġija tagħhom fil-biża li kien fl-ambjent, il-biża li ommhom jista' jiġrilha xi ħaġa, meta jkunu l-iskola qegħdin jaħsbu x'qiegħed jiġri id-dar, x'sa jsibu d-dar meta jmorru lura. Iżda mhux biss, dan jista' jħalli effett fit-tul. Il-qudiem se jaffettwa wkoll ir-relazzjoni tagħhom kif jibnuha ma' ħaddieħor. Għaliex huma ma jkunux imdorrijin jaraw il-ġenituri jirrelataw tajjeb flimkien, imma jkollhom dak l-eżempju żbaljat ta' kif jirrelataw bejnietom l-adulti. Allura dika anki mhux neċessarjament it-tfal neċessarjament se jkunu vjolenti wkoll meta jikbru, però ċertament se taffettwalhom il-mod kif jibnu ir-relazzjonijiet ma' sieħeb jew sieħba tagħhom. Biex tindirizza dawn is-sitwazzjonijiet, il-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika tqassam manwali fl-iskejjel biex l-għalliema ikunu iktar malma dwar sitwazzjonijiet ta' vjolenza domestika. U bilan li sa minn età żgħira it-tfal u żgħażagħ jitalmu jiżviluppaw l-abbiltajiet tagħhom qed tqassam żewġ għodod edukattivi f'forma ta' logħba. Waħda minnhom hija żviluppata Malta, fejn it-tfal jiġu mejjunin jiddiljaw ma' konflitti u ma' issues diffiċli u daw se jitqasmu mal-PSCD teachers kollha u se jingħata training għalihom ukoll. Plus li hemm game oħra li hija Dignity li hija żviluppata mill-Kunsill tal-Ewropa fejn tgħin l-itfal jakkwistaw attitudni favur id-drittijiet umani u drittijiet ċivili li huma għall-adulti imma drittijiet umani huma wkoll anki għat-tfal. Dawn ikomplu jżidu mal-ħidma li diġà qed titwettaq minn numru ta' qdiet. B'xorti tajba, pajjiżna huwa konxju sew ta' din il-problema u għalhekk jekk wieħed jirrikorri għall-għajnuna se jsib. Fejn hemm din il-problema, fortunatament f'pajjiżna għandek fejn tirrikorri, għandek servizzi konfidenzjali li jistgħu jissapportjaw kull jenuk toħroġ minnha sitwazzjoni bil-kwalità.